fid disa tal lejla jitla s-separju l 65 edizzjoni tal-Eurovision Song Contest, avveniment mistenni ferm il-poplu malti wawċi. Destini fuq parki kuluritu akkumpanjata minn erba zeffina setkun l-axar illi tkanta l-kanzonetta taħħa ġemekas. Diversi mezzi soċjali kellhom klim ta' tifri għal prestazzjoni ta' Destini sa' essa, fossu sit tal-BBC illi faħar il-qawwa tal ħena fejn Malta hija waħda mill favoriti il-li tirbaħ l-edizzjoni ta' din is-sena. F'intervista li kellha mal-istazzjon Ingliż Destiny għalt li kemm darba saqsit li l-vocal coach tagħha jekk hux qed iddejaq lin-nies fil-lukanda minħabba li kienet qed tagħmel rehearsis kważi l-ħin kollu, tkun illi kemm bżonn. It-tnejn kantat quddiem il-ġurija internazzjonali tal-pajjiżi kollha illi votaw jivvotaw fl semifinali. Il-votazzjoni tal-lejla setkun 50% voti tal-ġurija u 50% televoting. fis li biju li minħabba problemi tekniċi fit tamir li kantanti jilbsu fudnijom, Malta natat ċans iħor sabiex terġa' il-prestazzjoni tagħha qudiem il-ġurija. Fil-jiem ta' destin ma setaxtuħu sen fil-ftuħ tal-Eurovision minħabba li membri minn delegazzjoniet oħra li kienu qed stess fl-istess lukanda tagħha rriżultaw pożittivi għal covid il pajjiżi li seħdu sen fl-ewwel semifinali huma il litwanja is slovenja il, il russja l svezja l awstralja Nord Macedonia, l-Irlanda, Ċipru, Norway, Kroazja, il belgium l izrael il, il romanija l l Ukrain u Malta. Destin se tkun l-aħħar waħda li titla' fuq il-Park Rotterdam u l-lejla jgħaddu għaxar pajjiżi.